U waħda mill-iktar affarijiet li tistressjana hija biex tasal minn punta sa punt B, it-traffiku fost l-oħrajn. U l-lum ħankunu qed nagħmlu speċi ta' esperiment fejn aħna qegħdin Manuel Island kif tistgħu taraw u ħankunu qed immorru it-tlieta aħna il-barrakka ta' fuq. U rridu ngħidu illi titparkja jew tkun wasalt biex ma jkollokx stress, tajjeb. Issa, il-punt huwa illi inti ħataqbad keb, ġifieri ħatiġi għalik u kemm terħik hemmhekk. Jiena ħankun qed immur bil-karozza privata tiegħi illi ħajkolli noqgħod infittex parking, tajjeb, u inti ħatkun qed tmur b'wieħed minn dawn l-scooters illi tista' tikri. Tajjeb? Għallu dak tista' titfgħu kif ġiġi wkoll, kif ġiġi, fejn trid. Issa aħna ħanikkalkulaw il-ħin, l-istress, kemm ħad istressja ruħek biex tasal, u anke peress li aħna EKODJAR ħankun qed naraw x'aħna nagħmlu bħala carbon footprint ukoll. X'taħsbu? Tlaqna. Tlaqna? Mela, jiena bil-keb ħaditli 8 minuti u 23 sekonda biex wasalt minn Manuel Island sal-barrakka ta' fuq. Kont verament relax fil-karozza, stajt nagħmel li rrid, nuża l-mobile, inċempel l-estate xi għaddiet, jiġifieri tajjeb ħafna. Il-keb teħli daqs il-karozza tiegħek li tifranka u ma jkollokx għalfejn tfittex parking għax taqbad u tinżel u għalhekk qed tifrank hemmhekk. Wasalna. Mela, bħala ħin 16 minuta u nofs. X'infaqt pratikament qed jidher bħalissa da krejtu, però jista' jkollok wieħed inti wkoll biex jiċċarġja ovvjament bid-dawl u emissjonijiet mill-inqas, però wkoll din hija l-carbon footprint tiegħu. U finalment, bħala stress għandi daħsuba mhux qed inħossu għax inkollu biżżommu fuq il-gass, imma apparti dak huwa pjaċevoli ħafna, ovvjament importanti li wieħed iżomm dejjem ma' regolamenti kollha tat-toroq, ġifieri fuq il-lights ma tibqax għaddej, bankini ma tistax ovvjament tgħaddel tista' tweġġa' xi ħadd, ġifieri jinsoqtu kif suppost tajjeb, u importanti li wkoll jisuqu kif suppost. It-tajba taf x'inhi li l-ebda wieħed minnhom ma jista' jagħmel bħali bqa' il-barrakka hekk ara. Oh, hey, all right. Kollox ħadit li 9 minuti u nofs biex wasalna bil-karozza għax kienet pjuttost vjaġġ smooth, ma tantx hemm traffiku ċuċata, però mbagħad il-bużilles kif għadtilkom bdiet u ġiet meta ġejt biex nipparkja għaliex biex dħalt fil-parking illi jiena bl-esperjenza tiegħi nidħol il-belt normalment hemmhekk l-iktar mod fast li nista' nipparkja ħadd kważi 11 minuta. Ġifieri meta tiġi biex tipparkja il-karozza privata tiegħek ma tantx hija effiċjenti. U għana provajna 3 mezzi ta' trasport, jew 3 tipi. Jekk intkom ukoll titħajlu tagħmlu xi test bħal da, b'xi affarijiet oħra ngħidu aħna jenna f'rota jew hekk, aqbdu, għamluha kunu fair, tajjeb, u bagħtulna r-riżultati. U aħna nkunu qed intellawhom fuq il-website tagħna.